Jekk tkun seba' mija. U mhux sa tkun daqshekk ja ħasra. Sa tagħmel? Jekk ikolli flus, nitħlilha. Tlula ta'? Tlula mela! Fuq xi ġieli nitkellem. Kan niftakar jaqbad mill-bord, taħseb wara nara hawnhekk quddiem miċċi. Għandhom telli internazzjonali hawn mod. Min ħajorganizza? Għadna ma nafux eżattu. Hemm aħna. Waħda. Għadi mhux kidba. Malta m'hemm xejn għalija, signori. Jekk Jamie għandu bżonni, se jkolli bżonn nisma' minn għandu. Il-erba' snin għaddilek, Daniel! Issa daqshekk x'bajt! Kurmi, fejn nista' nsibu l-missierek? Ma nafx fejn l-missierek.